Glenn ħanġa naqbad miegħu uża l-kelma naħseb the right word, l-istruttura. Aħna l-erba naħseb li għandna nkomin li żamna nibqgħu nagħmlu training nieħdu gost huwa li hija ħarġa. Aħna l-ħamsa, wieħed lem. Ħanispiċċa l-argument sura super. Ġeneralizzaw issa ġieli. Illi aħna niltaqgħu man-nies qabel u wara. Ġifieri għalina hija ħaġa li apparti l-istir tagħhom, apparti li għandhom hobbies bħal tiegħek, għandhom goals bħal tiegħek, mela dik il-ħaġa tgħinek biex tibqa' tmur aktar. Fil-fatt għalhekk il-maġġoranza daw it-tip ta' studios, memberships jaħdmu ħafna iktar minn normalment xi ġiem ta' bniedem waħdu, għax inti għandek the social aspect. Jiena kemm nilab five-a-side, il-five-a-side mhux qed nilab bil-ballun u qed nixxu tiġola sta vojta, qed nilab ma' ħames minn nies oħra kontra ħams oħra. Jiġifieri the social aspect illum hawn fejn tista' toħroġ b'mod differenti. Għal ħafna minna hija kważi ħaġa ta' kuljum li tmur tagħmel xi ħaġa. Jiena il-ġim insibu boring jiena. Ħafna bħal. U hija xi ħaġa ovvjament komuni wkoll li inti jisek tissib dik xi ħaġa. X'issib boring Andrea pereżempju? Dik il-fatt li qiegħed isek ma' magna qiegħed tħares lejn ħajt jew jonkella forsi l-iktar li tgħid television. Hemmhekk. Imma ħanejlek xi. U kulħadd u terġa' kulħadd taħares lejk u kulħadd ukoll jista' jkun li bla ma